told his stories about the way. Xokk u momenti ta' diqa fost numru ta' prezentaturi, DJs, mużiċisti u dawk li jsegwu l-mużika rock f'pajjiżna. Wara l-inċident traġiku li seħħ il-ħadd fil-għaxija f'Bormla, ħassat il-ħajja ta' Manuel Mikallef, magħruf bħala DJ Lito, li għal snin twal ippreżenta wkoll fuq Radio 101. Il-Lito, kif kien magħruf, kien jippreżenta l-programm Fuzzbox kull ġimgħa u kien dilettant kbir tal-mużika rock. Lito, ta' 47 sena mill-Birgu, miet wara li kien involut fl-inċident ta' traffiku f'Bormla. Ftit minuti qabel seħ l-inċident fatali, fuq Facebook Lito kiteb li fil-logħba tal-ħadd bejn l-Italja u l-Iskozja kien se jagħti l-appoġġ tiegħu lit-tim Skoċċiż u esprima x-xewqa tiegħu li jkun wieħed mill-partitarji. Madankollu għal xi raġuni spiċċa li ma setax imur. Deskritt minn ħafna bħala enċiklopedija tal-mużika rock, Lito kien punt ta' referenza għal kull min idoq jew isegwi din it-tip ta' mużika. Kif jgħidilna il-kap ta' Radio 101 Charles Saliba. Lito kien bniedem li kien fil-veru sens tal-kelma jgħix għal-mużika rock, dawk li kienu jsegwu l-programmi tiegħu għal 5 snin saħ kif kont qed ngħid ippreżenta l-programm ta' mużika rock Fuzzbox fuq Radio 101 kien jinexxielu jitrasmetti l-imħabba tiegħu lejn dan il-ġeneru ta' mużika fis-semmija tiegħu. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv ta' Media.Link Communications, Brian St. John, fisem il-kumpanija wassal il-kondoljanzi lill-familja ta' DJ Lito f'dan il-mument diffiċli. U fuq il-medja soċjali mill-ewwel sekondi li ħarġet l-aħbar ħafna selmu u ringrazzjaw lil Lito għax kien wieħed minn dawk li tant ippromuova lill-mużika Maltija u ħadem biex il-mużika rock tibqa' ħajja fil-gżejjer tagħna. Komment li spikka kien dak tal-kollega tiegħu Michael Buġejja, ukoll DJ fuq Radio 101, li kmieni tnejn filgħodu stqar il-lejl tqil li għadda ftit sigħat wara li seħħ l-inċident fatali. Stqar li ma setax jalaqajn jipprova jifhem u jaċċetta l-aħbar kifra. Michael jistqar li se jħoss l-aktar nuqqas tal-biberija ġenwina u onesta tal-Lito, kif ukoll l-appoġġ li dejjem taħ u anke lill-artisti u l-gruppi lokali parti mix-xena mużikali li tant kienet tal-qalb Lito. Bħala jben belt fil-Kottonera, Lito kellu għal-qalbu wkoll l-istazzjon Radio Kottoner li fuq u baqa' jippreżenta programmi mużikali, naturalment dwar ix-xena tar-rock. Inselmulek Lito. Wasalna fit-tmiem edizzjoni oħra. Ciao u rock it-tajjeb. Simon Kassar għal Net News. A soldier of war.